F'dan iż-żmien tal-festi naħarbu mill-politika u magħna fl-istudju poeta u kittieb Adrian Grima. Adrian Grima, ningrazzjak tal-li ġejt fl-istudju, mhux l-ewwel darba li tqajna, imma ċertament huwa proporzjoni li niltaqgħu b'għadha kif ħriġ ktieb rieħ minn nofsinhar forsi wkoll ninkodraw ftit dan il-ktieb. Ktieb differenti, miktub minnek u kif ukoll minn kittieb ieħor, Manuel Mifsud, li kien infatti fl-istudju. X'ħajjarkom biex tikbu ktieb forma ta' poeżi u kif ukoll ta' isa opinjoni kitba. Hemm numru ta' nies fil-fatt involuti fil-ktieb, hemm ġurnalisti, hemm soċjoloġi, bdiewa li qed jiktbu dwar din it-tema tal-tibdil fil-klima. Naħseb il-kwistjoni kollha hija aħna bħala kittieba ridna li nirreaġixxu għal tema li hija importanti ħafna li taffettwana lilna lkoll. Mill-bdiewa sal-kittieba, sat-tfal tal-iskola. Tibdil fil-klima jaffettwa lilna il-koll u xtaqna nirreaġixxu għal din it-tema b'mod ftit kreattiv. Però l-ewwel ħaġa rridna nagħmlu ninformaw ftit roħna, speċi ma xtaqniex niktbu dwar affarijiet li ma konniex nifhmu fihom. Allura tħadditna ma' numru ta' nies, ma' persuna mill-Eritrea li hija informata sew fuq is-suġġett u li hija refuġjata u Malta. Tkellimna mal-bdiewa tal-Manikata u dawn ukoll tawna il-kontributi tagħhom fil-ktieb. Jista' jkun sa hawnhekk rid nagħmel tal-avukat tax-xitana hawnhekk jista' jkun li dil ħaġa tal-klima qed niseġarawha. Li qed nirreaġixxu għal dak li nisimgħu fil-medja ma realistikament Malta ma kenniex xi tibdiliet kbar minn ġifieri sjuf sħan kellna. Xtiewi kessin kellna. Xita xi kultant kellna ma kenniex, ġifieri ma kenniex xi fenomenu speċjali nbidlu. Din forsi qed nirreaġixxu mod esaġerata li. Ara, jien m'iniex espert, la jiena u laqas Emanuel maħna esperti, però ħadna l-opinjoni diretta, konkreta ta' nies li qed jaraw il-bidla madwarhom. Ta' bdiewa li qed jaraw is-siġar tagħhom joħorġu żgħar fi żmien meta qatt ma kien joħorġu żgħar. Qed naraw il-bidla ta' baħar pereżempju li qed insibu fih ħut li huwa iktar ħut tal-baħar l-aħmar milli hu baħar tasħu, milli huwa ħut tal-baħar tagħna. Qed naraw tibdiliet konkreti ħafna. Mario Cardona li għandu kontribut importanti f'dan il-ktieb mill-Kooperativa tal-Bdiewa tal-Manikata bat li SMS ftit ġranet ilu għalli qegħdin f'nofs Diċembru u għadu qed jonfuh ir-riħ minn nofsinhar. Ġifieri it-tibdil naħseb li huwa ċar qudiemna. Emanuel Mifsud li huwa il-co-author tiegħek jew l-awtur li inti tikteb miegħu għalhekk qisu ħadd ma jagħti każ x'jgħidu l-kittieba. Das ta' fatt. Għalhekk il-ktieb fih il-format li fih mhux poeżija biss. Qisu hemm dil-realtà li Manuel mhux bniedem ottimisti żejjed, imma qisu qed jgħid ħanikbuh da imma ma tantx se jqogħdu jagħtu każ li ngħidu. Inti dak tiktbu għax hija drawwa li tikteb li tesprimi ruħek permezz il-poeżiji, jew hija taħseb li hija sempliċement iktar kwistjoni ta' verament taħsbu li tistgħu ċaqlu xi ħaġa b'dal ktieb. Le, jien naħseb li kien bżonn personali tagħna l-ewwel nett. Jiġifieri aħna ħassejna bżonn li l-ewwel nett li ninformaw ruħna li tagħmlu aħna u t-tieni nett li niktbu li nelaboraw b'xi b'mod letterarju, b'mod kreattiv dawn ir-realtajiet li qed naraw madwarna. Issa fl-aħħar mill-aħħar jekk in-nies jixtru xi ktieb, jekk jaqrawx, jekk jinfluwenzax lin-nies, dik naħseb li mhix fidejna. Imma aħna nagħmlu l-parti tagħna, naħseb li kulħadd irid jagħmel il-parti tiegħu. Hemm differenza kbira bejn tagħmel xi ħaġa u taf li se tiswa xi ħaġa u tagħmel xi ħaġa. Le, ovvjament, mhux se nagħmlu xi ma minniex għax naħsbu ħsibna li b'xi mod jista' jkun kontribut importanti fuq is-suġġett.
meta ngħid kontribut importanti qed ngħid hekk għaliex hemm numru ta' nies involuti minn setturi differenti. Għax pereżempju l-Onorevoli Evarist Bartolo tkellem fuq fil-Parlament dan il-ktieb u dan il-proġett. B'xi mod naħseb li ħalla. Forsi wkoll għax hu wieħed mill-ftit nies li jaqra fil-Parlament, għax għandi l-impressjoni li hemm ħafna nies li fija gazzetti ma qarawx. Jista' jkun ukoll, però pereżempju għat-tieni tnedija tal-ktieb, għax dan il-ktieb insomma għandu l-istorja partikolari tiegħu. Ġibna 3 politiċi, ġibna l-Carmel Cacopardo mill-AD, ġibna l-Leo Brincato, ġibna l-Ministru George Policino. Anki għaliex ridna li naraw reazzjoni tagħhom illi anki. Nerġa' nieħu silta minn qal minn Mimsud, li mhux qal fil-ktieb qal f'intervista qal il-klima tkun problema jekk it-tip ma jektibx dwarha ħelwa li. Il-klima tkun problema jekk mela aħjar nikbu fuq il-klima ġifieri. Ovvjament. Jien naħseb il-punt tiegħu, ovvjament jien ma nafx rid jgħid Manuel, imma jien nimmaġina li qed jgħid huwa li l-kitibha ma jistgħux ma jiktbux dwar dak li qed jiġri madwarhom. Jiġifieri jien ma naħodix kontra min jikteb dwar l-istorja personali tiegħu, eċetera. Imma jekk il-kitibha mbagħad ma jiktbux dwar dak li qed jiġri lilhom infushom u lil dawk ta' madwar, naħseb li jkunu qed jgħixu fil-qamar tagħhom. Jien li niġi minn dinja ngħix f'dinja differenti ta' kitba. Kitba pjuttost iktar diretta fejn minflok. Ma nafx fiha, ma nafx li hemm differenza fil-tip ta' kitba, naħseb li tagħna hija diretta daqs kemm tiegħek. Naħseb li l-kuntest huwa differenti. Bebda disrispett dak li qed tagħmel. Ma taħsbux li xi kultant tistgħu tkunu iktar diretti lej u taf u tippuntaw subajkom lejn il-vera problemi minflok ma titkellmu biktar jisu l-affarijiet huma ġenerali. Ma naqbilx xejn, ġifieri jien naħseb li l-letteratura meta tkun letteratura tajba u nispera li din hija letteratura tajba, ma ovvjament mhux se niġġudika jiena. Naħseb li hija letteratura diretta ħafna. It-titlu ta' ktieb pereżempju, titlu huwa meħud minn kitba ta' Joe Xeberras, wieħed mill-bdiewa tal-Manikata. U qed jitkellem fuq ir-riħ minn nofsinhar. Maħna qed nifhmu mhux biss ir-riħ li veru qed jiżdied minn nofsinhar minn ħadd isfel mill-Afrika, imma qed jitkellem anke fuq l-immigrazzjoni. Waħda mill-problemi l-kbar tal-immigrazzjoni li qed toħloq immigrazzjoni hija tibdil fil-klima. U aħna nagħtu l-eżempju ta' dan il-bniedem mill-Eritrea li nitkellmu fuq Sem minn Ġabir. Ġifieri dawn huma problemi reali ħafna. Issa inti qed tgħidli ma tistax tikteb fuqha b'mod differenti din il-problema b'lingwa differenti, jien naħseb li qed nikbu fuqha b'mod li għalmenu għalina jidher effettiv. Meta ngħid għalina, meta nisimgħu n-nies ir-reazzjonijiet tan-nies, u mhux qed ngħid nies fissati fil-letteratura, nies komuni, anke l-bdiewa stess, jew is-soċjoloġi, jew il-ġurnalisti involuti, li jgħidu isma' dan ktieb differenti, interessanti. Inti nuża frażi li għadek kif użajt il-fissati fuq il-letteratura. Jgħixu fid-dinja tal-letteratura biss. Ktib bħal da. Kemm jista' jkun ħanidu hekk attrajenti għal min jaqra u forsi ngħaddu fl-aħħar fuq dawk in-nies li ma jaqrawx. Imma kemm jista' jkun attrajenti? Għalfejn inti kieku kellek tħajjar xi ħadd biex jaqbad dak-ktieb u jaqrah apparti li hemm siltiet li ktibt int. Jien naħseb il-ktieb mhuwiex għan-nies tal-letteratura. Mhux maħsub għalihom, jiġifieri meta ktibnieh bilan illi neħu nies li mhumiex fissati jew mhumiex jgħixu jew mitla sowt tad-dinja tal-letteratura. Fil-fatt naħseb ir-reazzjonijiet ewlenin li ħadna kienu minn nies li mhumiex mitla tal-letteratura. Naħseb ir-raġuni hi, pereżempju Alan Dejdun fil-Sunday Times qala din, qal isma' qed naraw ktieb illi mhuwiex għan-nies tal-letteratura, ma huwa għal kull min huwa interessat f'din it-tema li ġej minn oqsma differenti tal-ħajja u jrid jara x'qed jgħidu, ovvjament mhux il-kittiba biss, imma anki nies oħrajn fuq oqsma differenti tas-soċjetà tagħna dwar din il-problema li qed tolqot il kulħadd. Imma inti qajjemt qisu kwistjoni oħra li jiena niddiskutiha fi ktieb ieħor, niddiskutiha fi ktejjeb dwar il-qari f'Malta. Dik kwistjoni oħra. Imma aħna tinsix qegħdin ngħixu f'pajjiż fejn il-kotba huma assenti għal kollox mill-medja, mill-mezzi tax-xandir, u nafu x'importanza għandhom il-mezzi tax-xandir biex jiffurmaw l-imħuħ. Fl-aħħar għax ikun nixtieq naqra biċċa mill-ktieb u aħna f'dal-programm kemm jista' jkun inġibu kittieba b'kodba ġodda, ġifieri qed nippruvaw kemm jista' jkun nippuxxjaw nuża kelma bl-Ingliż li meta rieħ minn nofsinhar jibda jonfoħ nisma' Hoss Trump li qabel qatt ma smajtu. Ta' 60 sena bdejt issa nitgħallem il-ħsejjes tal-biża tas-Sahara. U b'dik il-parti mill-poezija
verament nissuġġilkom li tixtru ktib bit-tema Riħ minn nofsinhar, miktub jew miġbur minn Emanuel Mifsud u Aidan Gema. Aidan Gema ringrazzjak tal-li ġejt f'Reporter. Grazzi lilkom.